Il-President ta' Malta George Vella qed jagħmel żjara uffiċjali ta' jumej fil-Latvja. L-erba' il-President li jinsab akkumpanjat mis-Sinjura Vella nata merħba uffiċjali fil-Palazz ta' Riga fejn iltaqa' mal-President tal-Latvja Egils Levits u ddiskutew diversi temi internazzjonali fosthom il-gwerra tal-Ukrajna. Il-President Vella rrimarka li bħala pajjiż żgħir f'reġjuni mqalleb u mhux stabbli, Malta temmen li hemm bżonn politika estera u ta' sigurtà komuni Ewropea b'saħħitha u maquda bl-użu tal-għodod kollha disponibbli sabiex jiġu evitati u indirizzati l-kriżijiet, jissaħħu l-istituzzjonijiet dgħajfa fil-viċinat tagħna u ssir ħidma aktar mill-qrib man-Nazzjonijiet Uniti fost l-oħrajn. Fit-tieni ġurnata ta' żjara il-ħamis il-President u Martu, akkumpanjati mill-Ministru tax-Xogħlijiet Pubbliċi u l-Ippjanar Stefan Zrinzo Azzopardi, kellhom laqgħa mal-Ministru għall-Affarijiet Barranin tal-Latvja u ddiskutew is-sitwazzjoni tas-sigurtà fil-Mediterran kif ukoll l-aħħar żviluppi fin-naħat isfel tar-reġjun, partikolarment is-sitwazzjoni tal-migrazzjoni irregolari. Il-President u Martu flimkien mad-delegazzjoni Maltija żaru wkoll il-Librerija Nazzjonali fejn il-President ippreżenta diversi kotba fuq Malta, il-kultura Maltija u l-lingwa Maltija fost l-oħrajn. Minħa tagħha Mart il-President żaret l-Librerija tat-tfal fejn ħeġġet lit-tfal biex japprezzaw il-qari sa minn età żgħira.